L-immigrazzjoni irregolari sfida komuni lil koll qed nifaċċjaw u dan il-fenomenu jista' biss jiġi miġielet jekk naħdmu flimkien f'din il-komunità u ma' pajjiż li jmissu ma' migratorji ewlenin. Dank il-messaġġ ewlieni tal-Prim Roberta Robert Abela meta il-ħamis attenda għas-summit tal-Komunità Politika Ewropea li sar f'Budapest l-Ungerija. Brabta ma' dan is-suġġett, Dr. Abela wassal messaġġ b'saħħtu dwar ir-realtajiet li jiffaċċjaw pajjiżi bħal Malta u bekk hemm l-importanza li din l-isfida tiġi brida politika qawwija minn kulħadd. Intqalli dwar dan is-suġġett m'hemm soluzzjoni waħda. U għalhekk iridu jsiru numru ta' miżuri u inizjattivi minn aġenziji jie mseħbin -um differenti li jridu ikunu u ukoll minn finanzjament saħħtu il ministru i-propona numru ta' mizuri kontra l-immigrazzjoni fostom komunikazzjoni aħjar ma' migranti prospettivi dwar i-riski tal vjaġġi perikoluzi li jamlu u kooperazzjoni u investiment f'pajzi importanti bħal Libja u la' poċ biex xie ċiriki ta' kriminalata brabta ma' traffikar tal-bnedmin. Il-metodi nofs alp ma jħallux rizultati sodisfaċenti. Il-metodi li jkunu jittrattaw dil kwistjoni bħala kwistjoni umanitarja, ma li fl-istess waqt jiprevali l-interess nazjonali fil-Kastana, l-interess suprem tal-Lawċin u tal-Maltin kolla jridu u dak il-mizuri li it-tant il-Mejda Nazjonalista reġet inqabdet t-tikdeb e kif din id-darba għalu li l-laqa tal-Grupp Parlamentari Laburista tħastret fl-axħar minuti, meta dam ma kienx minnu, izda sempliciment għax il-Prim-Ministru kien fit-triqtu għal din laqa olja barra minn